Il-lingwaġġ u l-istil arroganti li Salvo Mallia uża fl-aħħar ġimgħat ħoloq pressjoni interna fil-Partit Nazzjonalista dwar il-kandidatura tiegħu, tant li kienu diversi l-membri ta' kumitati sezzjonali li saħansitra kitbu lill-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista dwar dan. Il-Gazzetta Kulħadd żvelat il-kontenut ta' korrispondenza b'ton urtat li jispikka bejn membru ta' kumitat sezzjonali u l-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Dan kiteb: "Naf li dan l-email se jaqa' fuq widnejn torox, però ma nistax nissapporti aktar li nara li isem il-Partit Nazzjonalista jaqa' ħażin minħabba ċertu persuni." Dan il-membru żied jikteb li jitlob uffiċjalment lill-Kummissjoni dwar l-għażla tal-kandidati u lill-Kumitat Konsultattiv dwar imġiba xierqa u etika biex jinvestiga l-kandidatura ta' Salvo Mallia għaliex inħoss li qed jikser il-kodiċi tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissjoni kandidati nħolqot biex tiskrutinizza l-kandidati u tirrakkomandhom lill-amministrazzjoni tal-partit qabel ikunu approvati. Għalkemm fil-każ ta' Salvo Mallia saret eċċezzjoni u Mallia lanqas biss tressa quddiem din il-Kummissjoni. It-tesserat żied jinnota li l-Partit Laburista qatt ma rrikorra għal kliem mhux xieraq lejn deputati jew kandidati nazzjonalisti u li dak li kiteb Salvo Mallia fuq Facebook ġablu għajnejh wara widnejh. Possibbli li dan il-persuna se jkun il-leħen tiegħi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u juża dan il-kliem, kompla jistaqsi. Il-membru għamilha ċara li jekk il-partit ħajjapprova dan l-aġir se jirtira it-tesserament tiegħu mill-Partit Nazzjonalista u jirtira minn membru tal-Kumitat Sezzjonali. Il-kulħadd irrapportat li l-kandidatura ta' Salvo Mallia għajmet kbira speċjalment fit-tieni distrett, dan b'mod speċjali minn nies ta' Karm Mifsud Bonnici li jikkontesta dak id-distrett ukoll. Dan mhux għax iħossu li Mallia jista' joffri sfida lil kandidat tagħhom, imma għax il-kandidatura nnifisha ma tagħmilx ġieħ lil-legat ta' kandidati li kellu l-partit fit-tieni distrett. Iżda differenti jaħsbuha Fenek u Simon Busuttil li tnejn esprimow li huma kuntenti bil-kandidatura ta' Salvo Mallia. Dawn l-istqarrijiet ħolqu konflitt fih dan l-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Kif skont dak żvelat mill-Gazzetta, hemm żewġ uffiċjali f'livelli differenti tal-amministrazzjoni li ddikjaraw li diskorsi bħal ta' Simon Busuttil mhux aċċettabbli. Filwaqt li hemm deputati li pubblikament qalu mod iżda internament qalu mod ieħor. Fosthom deputati li jimbotta Simon Busuttil.